L-Oppożizzjoni tappella lill-Gvern biex mingħajr aktar dewmien jagħmel l-arranġamenti meħtieġa sabiex tibda tinxtara mediċina partikolari li pruvata li tagħmel qabża kbira fil-kwalità ta' trattament ta' pazjenti li batu mill-kundizzjoni tal-isklerożi multipla. Dan qalu fis-qarrija l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Claudio Grech wara li aktar kmieni din il-ġimgħa l-Oppożizzjoni kellha laqat ma' Soċjetà Maltija tal-Isklerożi Multipla. Claudio Grech qal li l-mediċina Fingolimod kienet approvata biex tidħol fil-formularju mill-gvern preċedenti fi frar tas-sena li għaddiet, filwaqt li l-Gvern Laburista semmija fid-diskors tal-budget għal din is-sena. Iżda sa issa għadhom ma nħarġ tender biex tinxtara din il-mediċina. F'kumment ma' dan l-istazzjon Claudio Grech tenna l-appell lill-Gvern u ddikjar li l-Oppożizzjoni tappoġġja kull inizjattiva li l-Gvern lesti jieħu f'dan is-sens. Il-puntana u li daw il-pazjenti mhux karità għandhom bżonn, daw il-pazjenti għandhom bżonn il-mediċina li jistħoqilhom il-mediċina illi fis-servizz tas-saħħa taħna qiegħda fil-formularju u għalhekk aħna jidrinna li għandha tingħata lilhom mingħajr aktar dewmien. Claudio Grech qal li dan id-dewmien qed jissarraf fit-tbatija kbira għal dawn il-pazjenti fuq livell soċjali, familjari u professjonali. Fil-fatt stmat li trattament b'din il-mediċina jiswa mal-1500 euro fix-xahar. Għalkemm il-Malta Community Chest Fund tipprovdi madwar in-nofs ta' din l-ispiża sabiex il-mediċina tinxtara mis-settur privat, ħafna mill-260 pazjenti magħrufa li jbatu minn din il-kundizzjoni xorta waħda ma jifilħux iħallsu għall-mediċina Fingolimod. Claudio Grech appella sabiex il-Gvern jaġixxi mingħajr aktar dewmien biex itaffi tbatija kbira li għaddej minna daw il-pazjenti. Dan billi joħroġ it-tender sabiex tkun tista' tibda tinxtara din il-mediċina u għall-pazjenti li sadattant qed ikollhom jixtruha, il-Gvern għandu jagħmel arranġamenti biex jirrifondi l-ispejjeż.